Ġew imħabbra 3 proġetti ta' użu tal-blockchain minn entitajiet tal-gvern. Dan waqt konferenza tal-aħbarijiet li fiha l-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri ta' rendikont ta' 3 proġetti differenti. Filwaqt li spjega kif dawn il-proġetti ser jkomplu l-proċess ta' implementazzjoni tal-istrateġija li saret dwar teknoloġija emerġenti u blockchain huwa beda billi spjega l-proġett li ser ikun qed isir fid-Dipartiment tal-Kummerċ li jagħmel parti mill-Ministeru tiegħu. Illum qegħdin naraw kif qed inkomplu nimplementaw parti minn dik l-istrateġija u ħabbart 3 proġetti innovattivi fejn jidħol is-settur pubbliku. Fosthom proġett minnhom li jgwardja trademarks li allura persuna jekk toħroġ b'idea innovattiva tirreġistra dik l-IP tagħha sabiex ma jkun jista' jħodilha ħadd u permezz tat-teknoloġija blockchain m'hemm l-ebda metodu kif dik tista' tiġi forged jew mbabsa. Proġett ieħor ser ikun dwar proposta mmexxija mill-Ministeru għal Għawdex fejn ser jagħmilha faċli għall konsumatur li jiċċekkja jekk il-prodott li jixtri jkunx wieħed magħmul fil-gżira ta' 3 oljiet. Dan permezz ta' proċess li fih il-prodott ikun stampat b'mod diġitali tant li meta l-konsumatur jiskenja l-QR code fuq il-pakkett dan jingħata rendikont sħiħ dwar il-prodott. It-tielet proġett huwa wieħed li ser isaħħaħ l-awtorità tal-ippjanar. Dan hekk kif ser tkun qed tintuża l-blockchain sabiex tiżdied is-sigurtà għad-dokumenti sensittivi. Għal dawn it-3 proġetti issa nfetħet sejħa pubblika sabiex jersaq il-qoddim minnu interessati jimplementhom. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għall-Innovazzjoni Diġitali stqar li permezz ta' din is-sejħa pubblika għat-tħaddim tal-proposti mħabbra qed ikompli jikber l-għarfien dwar il-benefiċċji ta' dawn it-teknoloġiji innovattivi. Filwaqt li l-Ministru Silvio Xkembri nnota li t-teknoloġija ta' blockchain ma tiqafx biss mal-cryptocurrencies u stqar li anke f'dan is-settur pajjiżna sejjer tajjeb e kif skont l-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji l-MFSA diġà hemm 40 kumpanija jew kumpaniji li jipprovdu s-servizz liċenzjati li jaħdmu fis-settur tal-assi finanzjarji virtwali filwaqt li qiegħda tipproċessa 306 applikazzjonijiet oħra.